Id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi qed ikompli jwettaq diversi proġetti fil-Komunità Terapewtika ta' San Blas. Fost dawn l-interventi bħalissa jinsab fl-aħħar stadji ir-rikostruzzjoni tal-ħajt tal-komunità, proġett li beda wara intervent urġenti biex jiġi eliminat riskju għas-sigurtà. Il-komunità immexxija mill-Caritas toffri programm residenzjali ta' 6 xhur għal persuni li jkunu qed jirrehabilitaw ruħhom mid-dipendenza fuq id-droga. Il-programm jinkludi terapija fi gruppi, ħidma l-prevenzjoni u taħriġ fi ħiliet tal-ħajja fosthom it-tissir u l-ġardinaġġ. L-intervent beda wara talba għall-għajnuna mill-Caritas. Wara stħarriġ tekniku, d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi neħħa b'mod ikkontrollat is-sezzjonijiet dgħajfa tal-ħajt u żamm dawk li kienu għadhom fi stat tajjeb. Waqt żjara fuq il-post, id-direttur ta' Caritas Malta, Anthony Gatt, qal li dan l-intervent se jkompli jsaħħaħ is-sigurtà tal-persuni li kuljum jagħmlu użu mill-Komunità Terapewtika ta' San Blas. Hawnhekk sibna l-ispalla tagħhom, l-imbuttatura tagħhom biex insebbħu lil San Blas. Palissa qed isir xogħol fuq il-boundary wall, qed isir xogħol fuq il-grounds fuq ġewwa u matul is-snin dejjem sibna l-għajnuna u lid kapaċi tagħhom biex inkunu nistgħu nofru servizzi bl-ikbar dinjità kif jixraq. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, il-Perit Stephen Bonello, spjega li x-xogħlijiet qed jitwettqu skont l-ogħla standards tekniċi b'enfasi fuq is-saħħa strutturali u s-sigurtà filwaqt li jiġu rispettati l-karatteristiċi eżistenti tas-sit. Il-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi, Alison Zarafa Civelli, qalet li l-intervent huwa parti mill-għajnuna mogħtija lill-organizzazzjonijiet li joffru servizzi fil-komunità.